L-Għodwa tajba, illum il-ġimgħa 9 ta' Ottubru infakru lil San Dionisju, isqof u sħabu u lil San Ġwan Leonardi, presbiteru. Nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelu tal-lum nisimgħu ir-rakkont dwar id-dar battala li tiġi okkupata mill-qawwa tal-ħażen. Ġesu jagħmilha ċara li rridu nimlew il-vojt ta' qalbna bil-kelma tal-mulej u mhux bid-drawwiet u ħsibijiet ħżiena. F'dan ix-xahar tar-Rużarju nitolbu lill-Omna Marija ħallina nistkennu taħt il-mant tal-ħniena tiegħek u hekk niġu mħarsa minn kull għerq tax-xitan. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' żewġ qaddisin li jgħixu fi żminijiet differenti. San Dionisju ta' Pariġi li jgħix fis-seklu 3 u San Ġwan Leonardi li jgħix fis-seklu 16. Ningrazzjaw il-Alla ta' dawn l-eżempji sbieħ li għatina għal ħajja tagħna u nitolbuh biex ikomplu jkunu ta' ispirazzjoni dejjem f'ħajjitna biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox fiċ-ċirkontana nitolbuk biex bit-talb ta' San Dionisju u San Ġwan Leonardi tkattar fina d-doni tiegħek u s-sedda il-ħajjitna fis-sliem bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien ma' l-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Galatin. Ħuti, kunu għafu li dawk li jemmnu dawk huma wlied Abram u l-Iskrittura li razza minn qabel li Alla kellu jiġġustifika l-ġentili permezz tal-fidi ħabbret minn qabel lil Abram. Fik jitbierku l-ġnus kollha. Għalhekk dawk li jemmnu jitbierku ma' Abram li kien jemmen. Imma dawk kollha li jgħixu bl-opri tal-liġi huma taħt is-saħta għax hemm miktub. Misħud kull min ma joqgħodx għal ħwejjeġ kollha li hemm imniżla fil-ktieb tal-liġi u ma jagħmilhomx. U li ħadd permezz tal-liġi ma hu ġustifikat quddiem Alla jidher ċar la darba l-ġust jgħix bil-fidi. Issa l-liġi mhijiex ġejja mill-fidi, imma min jagħmel dawn il-ħwejjeġ jgħix bihom. Kristu fdina mis-saħta tal-liġi billi saru nnifsu saħta għalina. Għax hemm miktub, misħud min ikun imdendel mal-ewda. Biex fi Kristu Ġesu il-barka ta' Abram tilħaq il-ġnus kollha u biex permezz tal-fidi aħna nilqgħu il-weda tal-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Infaħrek mulej b'qalbi kollha, inxandar ġubijietek kollha, nifraħ u nitenna bik, nanni lill-ismek int Alla loli. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. ċanfart il-ġnus u qritt il-ħżiena, ħassart isimhom għal dejjem ta' dejjem. Waqgħu il-ġnus fil-ħofra li ħafru, fix-xibka li ħbew inqabad riġlhom. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja.
Imma l-mulej jisaltan għal dejjem, iwaqqaf għal ħaq it-tron tiegħu u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja, jiġġudika l-popli bis-sewwa. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Issa se jitkeċċa l-prinċep ta' din id-dinja u meta nintrefa' l fuq mill-art jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien wara li Ġesu keċċa xitan, xi wħud qalulu bis-saħħa ta' Belżebul il-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċihom ix-xjaten. Oħrajn biex iġarbuh ridu minandu sinjal mis-sema. Iżda hu intebaħ x'kienet il-fema tagħhom u qalilhom kull saltina maqsuma fi anfisha issir ħerba u taqa' dar fuq oħra. Jekk ix-xitan ukoll u kontra tiegħu innifsu, kif se żżomm wieqfa s-saltna tiegħu? Għax intom tgħidlu li jien bis-saħħa ta' Belżebul inkeċċihom ix-xjaten. Imma jekk jiena qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Belżebul u liedkom bis-saħħa ta' min ikeċċuhom. Għalhekk huma stess ikunu l-imħalfin tagħkom. Iżda jekk jien qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Alla, dan ifisser li waslitilkom is-saltna ta' Alla. Sakemm il-bniedem qawwi warmat tajjeb jassess il-palazz tiegħu ħwieġu jkunu fi żgur. Imma jekk wieħed aqwa minnu jaqbeż fuq u jelbu, jaħtaflu l-armi kollha li fuqhom kien iserraħ rasu u jqassam il-priża tiegħu. Min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerret. Meta l-ispirtu mniġġes joħroġ minn bniedem u jmur jiġġerra jfittex il-mistrieħ f'art nixfa u billi ma jsib imkien jgħid mela nerġa' lura lejn dari minn ħriġt u x'in jiġi isiba miknusa u kollox postu. Imbagħad imur iġib spirti oħra iżgħar qar minnu u jidħlu joqogħdu hemm ġew. U fl-aħħar dak il-bniedem isib ruħu f'qagħda għar minn ta' qabel. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemm hija kera taqra li meta Ġesu keċċa xitan, diversi nies flok faħru lil Alla u ringrazzjawh. Jew qalu kemm ħaġa sabiħa, qalu dan qed ikeċċi x-xjaten bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten. Ma tistax tgħid ħaġa għar minn din li qed tgħid il-binalla li dan huwa immexxi minn xitan. Kienet frott ta' preġudizzju, ta' rasibsa, tal-ejra, jew ta' l-injoranza tagħhom. Imma turik kemm Ġesu meta kien jagħmel il-ġid kien isib min jopponih u kien isib ħafna għawiċċu. Imma Ġesu li mhux l-ewwel darba li sabek kien dejjem ċar u hawnhekk jispjega qed ikeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Alla u dan ifisser li waslitilkom is-saltna ta' Alla. Anki jekk kien hemm min jirrifjutah u min ikun kontrih, Ġesu kien ċar u baqa' jwassal b'mod mill-iktar ċar din l-aħbar it-tajba li waslet is-saltna ta' Alla. Għaliex huwa importanti li aħna nirriflettu fuq dan, il għaliex dak li sar ma' Ġesu baqa' isir tul is-sekli fil-ħajja tal-Knisja. Li jkun hemm min jagħmel it-tajjeb, ikun hemm min jagħmel il-ġid,
imma jsib min jopponih b'dal mod u min jgħid da qed jagħmlu biskop ħażin, da qed jagħmlu ħabba fekk. Dan jibqa' jsir u jkun ħafna drabi frott tal-preġudizzju tan-nies, kultant anki minħabba l-qeq tax-xitan innifsu għax nafu karatteristika prinċipali tax-xitan huwa proprju li jqarraq, li jġielek tara it-tajjeb fejn hu ħażin u li l-ħażin issa jaħlu tajjeb. Għalhekk importanti li aħna niftakru fil-ħajja tal-qaddisin u llum qed nagħmlu t-tifkira ta' żewġ qaddisin li jgħixu f'epoki differenti imma li għandhom ħafna wkoll x'jalmuna. San Dionisju jew San Denis il għaliex Dionisju hemm iktar minn wieħed qaddisin, San Denis ta' Pariġi kien isqof Pariġi mibgħut hemmhekk mill-Papa u għex fis-seklu 3. Ma tantx nafu fuqu li ħadem ħafna biex ixeret il-kelma ta' Alla u li mietu mbagħad martri flimkien ma' sħabu, saċerdot u djaknu fl-olja ta' Montmartre fejn llum hemm il-Bażilika Sacré-Cœur. Montmartre li ħafna jaħsbu li tfisser proprju l-Muntanja tal-Martri. Hemm qima kbira leħ fi Franza. San Juan Leonardi għex iktar viċin tagħna fis-seklu 16, twieled fl-1541 viċin Lucca, kien għal-bidu spiżjar, kien spiżjar jaqdi lin-nies hemmhekk, però mbagħad f'mument minnhom iddeċida li jidħol għall-ħajja tas-saċerdozju ħaż din il-vokazzjoni biex jiddedika ruħu speċjalment għall-predikazzjoni biex iħabbar il-kelma ta' Alla u l-aktar anki l-tfal permezz tal-katekeżi. Ħadem ħafna fil-fatt waqqaf konfraternità tad-dottrina nisranija mmexxija mill-lajċi u anki l-qudiem għaqda tas-saċerdoti msejħin kieriċi regolari ta' Alla. Sab ħafna ukoll oppożizzjoni. Sab ħafna tfixkil il-fatt meta kien barra mill-post jew mill-Lucca l-awtoritajiet tal-post ħarġulu projbizzjoni li ma jistax jerġa' lura minħabba li qalu qed fixkel l-ordni pubbliku u ħadem ħafna mbagħad Ruma fejn Papa Clement VIII lilu fdalu ir-responsabilità tat-tiġdid tar-riforma f'diversi monasteri u kongregazzjonijiet reliġjużi. U kien figura importanti ħafna fil-fatt fir-riforma fil-Knisja Kattolika wara il-Konċilju ta' Trentu. Miet bħallum fl-1609 meta kien qed jaqdi lil-morda bil-pesta. U Papa Benedittu XVI fl-2006 ħattru bħala patrun tal-ispiżjara. Hemm espressjoni li tiġbor il-ħajja tiegħu kien jgħid Kristu l-ewwel u kollox għall-glorja tiegħu u għas-servizz tiegħu. Dawn il-qaddisin juruna propju kemm importanti narfu il-ħidma ta' Alla fil-ħajja tal-Knisja. Dak li qal Ġesu, Alla jaħdem fil-ħajja tal-Knisja permezz ta' dawn il-qaddisin, hemm juri il-glorja tiegħu u hemm nintebħu kif baqa' jaħdem il-mulej tul is-sekli u għadu jaħdem illum. Nitolbuh biex aħna jkollna dejjem qalbna miftuħa għalih u għall-ħidma tiegħu fid-dinja. Nitolbuh biex qatt ma nkunu mogħmija minn preġudizzju li ma tħallinix narfu t-tajjeb li jseħħ u nitolbuh ukoll biex aħna nkunu strumenti tal-imħabba tiegħu, nkunu dawk li nwasslu s-saltna tiegħu li ma tagħmilx li fġid u nwassluha dis-saltna tiegħu kull fejn inkunu u ma' kull min niltaqgħu.
Inresqu issa t-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina, kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Aħna u nagħmlu t-tifkira ta' San Dionisju martri nitolbuk mulej għal dawk kollha li fil-preżent huma ippersegwitati minħabba il-fidi tagħhom nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Namlu l-lum it-tifkira ta' San Ġwan Leonardi, patrun tal-Ispiżjara, nitolbu mo speċjali l-lum għall-Ispiżjara biex inti tberikhom u tagħtihom l-għajnuna tiegħek fis-servizz li huma jagħtu fil-komunità għall-ħajja u għas-saħħa tan-nies u nitolbuk ħafna biex ikomplu jaqdu din il-missjoni tagħhom b'ħafna imħabba nitolbu. Smana nitolbuk mulej. U magħhom nitolbu wkoll għal frontliners kollha, speċjalment matul din il-pandemija, biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu ħajkomplu jaqdu din il-missjoni tagħhom b'ħafna dedikazzjoni u inti tgħinhom f'dak kollu li għandhom bżonn nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda kollha fl-isptarijiet jew fid-djar tagħhom, nitolbu wkoll għall-anzjani biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Smana nitolbuk mulej. U nitolbu għal Maltin kollha illi isegwu din il-quddiesa anki minn barra minn Malta. Nixtieq nitlob ukoll mod partikolari għal saċerdoti, għal reliġjużi, patrijiet u sorrijiet li qegħdin jaqdu lill-Knisja barra minn Malta f'diversi postijiet. U juħud minnhom ukoll jkunu qegħdin isegwu din il-quddiesa, tolbok mulej biex tbierek din il-ħidma tagħhom u tgħinhom ħalli jaqduha dejjem b'ħafna ġenerożità nitolbu. Smana nitolbuk mulej. U nitolbuk mulej għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollox fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti li qedna fuq l-artal tiegħek fit-tifkira ta' San Dionisju San Ġwan Leonardi biex kif dawn il-misteri qaddisa inti tajt il-glorja lilhom hekk ukoll bihom tagħti il-maħfra lilna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Dionisju San Ġwan Leonardi, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tagħhom, issaħħaħa fil-erf bit-talim li huma xandru u tilqa' t-tamp li jagħmlulek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntellulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda qaddis, qaddis, qaddis
mulej Alla tal-eżerċti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smawiet. Birek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis s-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex minn rajħibati ħal-ħobs rattel ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk samma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Dionisju u San Ġwan Leonardo l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, għafrinna dobietna bħalma naffru minn uħati għalina u la daħannix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf
Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel it-tqarbina mqazza li rċevejna tkattar is-saħħa u l-qawwa spiritwali fina fit-tifkira ta' San Dionisio San Ġwan Leonardi biex inżommu sħiħ id-don tal-fidi u nimxu fit-triq li huma wrewna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Alla tagħna sma' talb tagħna jiena waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissimorina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubiet ħarista minn-nar tal-infern u ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel mistieru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu
għamel l-orazzjoni fl-ort u għere l-araq tad-dem. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lil Missieru lil Libenu lill Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimorina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġener rebeħ kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif fis-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Omalla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lil Missieru lil Libenu lill Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimorina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġener rebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija
meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltanatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum affrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Daħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santis Morina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera reħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' missieru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobbi s-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltanatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obsna ta' kuljum atina llum affrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santis Morina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera reħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames missieru ta' tbatija
Meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. خبزنا دا كل يوم أتينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر من نقاطي علينا لا تدخلنيش في التجريب ازدهل لسنا من الدنيا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija muremija kiber kinti fost nisan bire kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لقلينا مدنبين السوف السيات الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija muremija kiber kinti fost nisan bire kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لقلينا مدنبين السوف السيات الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija muremija kiber kinti fost nisan bire kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لقلينا مدنبين السوف السيات الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija muremija kiber kinti fost nisan bire kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لقلينا مدنبين السوف السيات الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija muremija kiber kinti fost nisan bire kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لقلينا مدنبين السوف السيات الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija muremijak birkinti fost nisan bire kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لقلينا مدنبين السوف السيات الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija muremijak birkinti fost nisan bire kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لقلينا مدنبين السوف السيات الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija muremijak birkinti fost nisan bire kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لقلينا مدنبين السوف السيات الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija muremijak birkinti fost nisan bire kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لقلينا مدنبين السوف السيات الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija muremijak birkinti fost nisan bire kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لقلينا مدنبين السوف السيات الموتان آمين. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. كيف كم البدو السو ديم ويبقى الديم تديم آمين. Marija Santissimo Rina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobiet ħarissa minna tal-infern u ġenera bih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nifqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Messina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. خبزنا دا كل يوم أتينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر من نقاطي علينا دخلنيش في التجريب ازدهل لسنا من الدنيا آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija muremija kiber kinti fost nisan bire kif rotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم مالت لقلينا مدنبين السوف السيات الموتان آمين. Gloria lil Missieru lil Libenu lil Spiritu Santu. كم البدو السو ديم يبقى الديم تديم آمين. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, الدول تديم يدي فوقهم jistru fil-paċi, آمين. mulej ħnina, مولاي هنينا Kristu ħnina, كريستو هنينا mulej ħnina, مولاي هنينا Kristu smana, كريستو سمانا Kristu l-qattal btana, كريستو القتل بتاعنا Missir eternalla, هنا لينا Ibenalla li fdejt id-dinja, هنا لينا Spiritu qaddisalla, هنا لينا Trinita qaddisa alla wieħed, هنا لينا imqazza Marija, اطلب علينا imqazza Ommalla, اطلب علينا imqazza xebba ta' xbejbiet, اطلب علينا ta' Kristu, اطلب علينا il-Knisja, اطلب علينا tal-ħnina, اطلب علينا tal-grazzja ta' Alla, اطلب علينا it-tama, اطلب علينا li żjed safja, اطلب علينا li żjed nadifa, اطلب علينا muxebba, اطلب علينا bla teba, اطلب علينا li tistħoq l-imħabba, اطلب علينا tal-aġeb, اطلب علينا tal-parir it-tajjeb, اطلب علينا ta' min ħalaqna,
Itlob għalina. ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull imma. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' der. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġu li bentijek jisir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqaru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażżin Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-arwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha,
imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Ninfurmawkom li l-quddisa tal-lum mhux se tissandar mill-ġdid fuq TVM2 fil-5:30 ta' filgħaxija, għalhekk aħna nkunu magħkom għada filgħodu fid-9:30. Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu mit-2 sal-ġimgħa fuq 21-241-281. Grazzi tal-ġenerożitàkom, il-kumplament tal-jum it-tajjeb.